Żviluppi importanti. Evidenza meqjusa kruċjali dwar 17 Black dal-waqt tista' tkun fidejn il-Pulizija ta' Malta kif l-Emirati Arab Magħquda wedu li jaqsmu informazzjoni dwar il-kumpanija ta' Jorgen Fenech l-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Dan ħareġ minn mistoqsijiet ta' Times of Malta li wieġeb l-Ambaxxatur tal-Emirati għall-Unjoni Ewropea Mohammed Abu Shahab u qal li l-awtoritajiet f'pajjiżu mpenjaw ruhom direttament mal-Maltin dwar din il-kwistjoni. L-informazzjoni dwar Jorgen Fenech u 17 Black kienet mogħtija lill-Pulizija mill-FIU f'Marzu tal-2018 dan meta l-FIU kienet ilha tipprova tikseb informazzjoni mill-2016 taħt it-tmexxija ta' Ian Abdillah. L-investigazzjoni tant kienet damet li tat ċans lil Fenech jieħu żewġ ħlasijiet ta' 1.5 miljun euro f'April tal-2019 mill-bank fl-Emirati fejn kienu miżmuma l-kontijiet tiegħu. Ftit qabel ġara dan, talba għall-informazzjoni mibgħuta mill-Pulizija permezz ta' inkjesta maġisterjali f'Diċembru tal-2018 qatt ma ttieħdet bis-serjetà mill-awtoritajiet tal-Emirati peress li fiha kien kwotat numru ta' kont bankarju ħażin. Abdillah xed fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista fejn saħaq li ta' fuqu l-eks deputat kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta kien waqfu milli jmur Porto Maso biex ikellem lil Fenech dakinhar illi kien żvelat li negozjant seta' kellu x'jaqsam mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia f'Novembru tal-2018. Min-naħa l-oħra, Valletta li hu r-raġel tal-eks Ministru Justin Caruana qal li kien irċieva telefonata mill-eks Chief of Staff ta' Kastilja Keith Schembri li kien staqsa għaliex Fenech kien qed jiġi investigat. Intant, email mill-Panama Papers kienet xeħtet dawl fuq il-pjanijiet biex Schembri u l-eks Ministru Konrad Mizzi jirċievu sa' 2 miljun euro minn 17 Black f'sena waħda. Ġi żvelat ukoll li l-eks mexxej Laburista u Prim Ministru Joseph Muscat kien fi grupp fuq WhatsApp ma' Schembri u Fenech. Muscat ipproteġġa lil Schembri u lil Mizzi sa mill-ewwel ġurnata tal-Panama Papers fl-2016. L-isforzi ta' Schembri u Mizzi biex jiftu kontijiet bankarji għal kumpaniji tagħhom tal-Panama waqfu ftit wara li Caruana Galizia kixfet dan l-iskandlu fuq il-blog tagħha. Fenech kien saħansitra biddel l-isem tal-kumpanija minn 17 Black għal Wings Development ftit wara, filwaqt li Jorgen Fenech qed jiġħad kompliċità fil-qtil ta' Caruana Galizia u stqar taħt interrogazzjoni li l-moħħ wara l-qtil kien Keith Schembri li min-naħa tiegħu ukoll qed jiġħad l-involviment fl-assassinju.